Il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista ntemmet b'diskors tal-Prim Ministru li ntlaqa b'entużjażmu mill-mijiet li ħonqu s-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u saħansitra triq ta' barra. Kien diskors iffukat fuq l-għaqda, il-kalma u s-serenità. F'diskors deskritt bħala ta' statista fil-kuntest politiku li għaddejjin minnu il-Prim Ministru ħeġġeġ għal iktar għaqda għal ġid tal-pajjiż. Gvern li wera li ma jaħdimx bil-vendikazzjoni u neħħal l-anqbut u n-nepotiżmu. U anke jekk kultant ikun kritikat għaliex jigdmu l-ħalq li qed jitimgħu, il-prinċipju ta' Malta tagħna lkoll jibqa'. Ħaniftehmu. Jien Joseph Muscat m'iniex interessat immexxi tribù. Jien interessat immexxi nazzjon wieħed magħqul. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna li llum pajjiżna qed jitqies bħala mudell għal pajjiżi oħra u ħeġġeġ biex ma nħallux min jiżra l-mibeda bejnietna għaliex l-għaqda tirbaħ fuq il-firda. Il-Prim Ministru tenna li minkejja t-tattiċi distruttivi tal-Partit Nazzjonalista, il-Gvern se jibqa' għaddej b'ħidmietu. Gvern li qed iwettaq il-manifest li ppreżenta 3 snin ilu u se jerġa' jirbaħ il-fiduċja tal-poplu b'ħidma ambizzjuża fl-elezzjoni li jmiss. Saħaq ukoll li minkejja n-negattività distruttiva tal-oppożizzjoni, l-investituri se jkomplu jiġu lejn pajjiżna, fosthom b'delegazzjoni Maltija fil-Ġordan u l-Libanu. Se nkunu qed niftħu t-triq għal swieq ġodda għal kumpaniji Maltin u Għawċin. Is-salesman se jibqa' jdur id-dinja biex iġib ix-xogħol għal kulħadd. Tenna li l-korruzzjoni hija l-kontra tal-ġustizzja soċjali u dan il-Gvern bil-provi qed jaħdem b'kontrija, bliġijiet li l-Partit Nazzjonalista qatt m'għadda. Għaliex soċjetà korrotta hija waħda li taħdem għal ftit fejn jiżdied il-qatt u jonqos l-investiment, jiżdied il-faqar u l-ekonomija tiċkien minħabba n-nuqqas ta' fiduċja. Minnaħa l-oħra ħidmet il-Gvern qed tur il-kontra u dan il-Gvern wiegħed li priorità ewlenija se tkun it-tnaqqis tal-faqar. Barra minn hekk se jiddaħħal kummissarju għall-istandards tal-ħajja pubblika tal-politiċi u l-membri se jibdew jitħallsu skont l-attendenza tagħhom fil-Parlament. U attenna li xogħlu bħala Prim Ministru huwa li jaqgħad lil pajjiż u appella biex nitbedu mix-xeni tal-passat. Gvern li jrid ikompli jgverna u jkattar il-ġid u fejn ħadd ieħor jantagonizza dal-Gvern jaħdem ma' kulħadd. Nifetħu iżjed, flok edewwa nagħmlu ħbieb u flok nibnu l-ħitan niftħu l-bibien. L-għażla hija mill-ġdid ċara aktar minn qatt qabel. Bejn il-firda u l-għaqda aħna naslu l-għaqda. Bejn il-biża u t-tama aħna naslu t-tama. Bejn il-passat u l-futur aħna naslu l-futur. Bejn li nħallu kollox kif inhu u l-bidla, aħna ħbib tiegħi kif ħanuru fl-ewwel ta' Mejju li ġej. Ħanaslu Malta li qed tinbidel. Nirringrazzjakom.